Bit-tema Mapping Tomorrow, il-Gvern nieda pjan strateġiku għat-3 snin li ġejjin biex jinbidlu s-sistemi diġitali li operaw biha l-entitajiet pubbliċi. It-tnedija saret fil-Librerija Nazzjonali fil-Belt Valletta fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar. Il-Prim Ministru qal li din l-istrateġija msejsa fuq 4 pjani se ssir b'investiment ta' 40 miljun euro u ssejset fuq 170 miżura b'miri speċifiċi bil-qofol tiegħu jkun il-Once Only Principle. Prinċipju li l-qofol ta' twettiq tiegħu u li l-pubbliku jagħti darba biss l-informazzjoni tiegħu lill-Gvern u mhux kull darba li jkollu bżonn xi servizz minn awtorità jew entità governattiva. Dan ifisser li dak li kienu jilmentaw dwaru fost l-oħrajn in-negozjanti jiġifieri li l-istess informazzjoni tintalab minn kpiebel differenti se ssir xi ħaġa tal-imoddi. B'mod konkret, il-Prim Ministru qal li fis-servizz pubbliku se ssir ħidma li tinkludi t-teknoloġija magħrufa bħala Distributed Ledger Technology u l-blockchain li se titħaddem fir-riforma tal-kirjiet f'pajjiżna. Fil-waqt li għal-bidu ħat iswa iktar flus imma jagħmel aktar sens, ħammorru għal sitwazzjoni ta' DLT li ħad tkun irreġistrata fuq blockchain, fejn ħankun qegħdin naraw li l-kuntratti tal-kirjiet ħajkunu qegħdin irreġistrati b'dan il-mod u allura iktar siguri, iktar ma tistax tbabas magħhom biex inkunu ċari u naħseb in-nies ħajkollhom l-ewwel turija ċara u tonda ta' kif dit-teknoloġija tista' taffettwa l-ħajja ta' kuljum. Dr. Muscat żied jgħid li l-intelligenza artifiċjali se tintuża fuq sma oħra bħalma huwa l-qasam turistiku u anke f'siti storiċi, partikolarment dwar iż-żieda fis-sorveljanza u s-sigurtà. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar qal li t-tema tal-pjan Mapping Tomorrow intgħażlet għax dak li rridu jkollna fil-ġejjieni rridu nħejju għalih millum. Sostna l-investiment fit-teknoloġija fis-servizz pubbliku jrid isir b'tali mod li ma jintesewx dawk in-nies li mhumiex daqstant mitħla tal-avvanzi teknoloġiċi. Diġà urejna li dak li wedu wedquh u dak li se nkunu qegħdin nagħmlu f'dak 3 snin li ta' dan il-pjan u d-diskussjoni li se ssir bħalissa għal 3 snin ta' wara biex ikonna il-pjan il-ġdid, kollox ma kollox se nkunu qed nibbażaw fuq it-teknoloġija dejjem mingħajr ma nħallu barra lil dawk li b'xi mod jew ieħor iħossuhom strambi li jikkomunikaw permezz tal-intelligenza artifiċjali kif qed ngħidu llum. Tenna li għal daqstant iċ-ċittadin rid jinżamm fiċ-ċentru ta' dan il-pjan u sostna li jrid ikun assigurat li l-użu tad-dejta taċ-ċittadin tkun trasparenti, kontabbli u mħaddma etikament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.